Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Nofru din il-Quddiesa għal Ruħ Anthony u Angela Buħaġar. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq il-misteri Quddiesa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirrijieti. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqaddsa Marija dejjem Verġini, l-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfirna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, il-providenza tiegħek tqassam kollox b'ordni li qatt ma jinkiser. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex tbiet minna kull ħsara u tagħtina kull ma u ta' fejda għalina b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Għażiż, ftakar f'Ġesu Kristu li qam mill-imwiet li hu min-nisel ta' David skont l-Evanġelju li ħabbart jien. Għalih jien qiegħed imbagħti sal-irbit tal-ktajjen bħalli kieku għamilt xi delitt. Imma il-kelma ta' Alla mhijiex marbuta. Għalhekk kollox nieħu bis-sabar għall-imħabba ta' dak li Alla għażel biex huma wkoll jiksbu s-salvazzjoni li hi l-glorja għal dejjem fi Kristu Ġesu. Din hi kelma ta' min joqgħod fuqha. Jekk aħna mitna miegħu għad ngħixu miegħu wkoll. Jekk insofru bis-sabar għad insaltnu miegħu wkoll. Jekk niġħduh jiġħadna wkoll. Jekk nonqsu mill-kelma li tajna u jibqa' jżomm kelmtu għax hu ma jistax iqarraq bih innifsu. F'dan fakkarhom u iddibhom sew quddiem Alla li ma joqogħdux jintilfu f'xi kwistjonijiet dwar kliem li ma jiswa għal xejn ħlief biex jagħmel il-ħsara lil min jisimgħu. Għamel mill-aħjar biex iġġib ruħek quddiem Alla bħala bniedem li għadda mill-prova, bħala ħaddiem li m'għandux mniex jistħi li jxandar bir-reqqa il-kelma tal-verità. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lil Alla. Salm risponsorjali. Triqtek mulej għarrafni. Triqtek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni. Mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Triqtek mulej għarrafni. Twajjeb u sewwa l-mulej għalhekk juri triqtu lil ħatja. Imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem il-fqajrin fit-triq it-tajba. Triqtek mulej għarrafni.
Il-modijiet tal-mulej kollhom tjieba u fedeltà għax min iħares il-patt u l-liġi tiegħu. Mitħla il-mulej ta' dawk li jibżgħu minnu lilhom jarraf il-patt tiegħu. Triqtek mulej għarrafni. Alleluja, alleluja, alleluja. Is-Salvatur tagħna Ġesu Kristu ered il-mewt u dawwa lill-ħajja permezz tal-Vanġelu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien wieħed mill-kittieba resaq fuq Ġesu u staqsih: liema wieħed fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel? Ġesu wieġbu: l-ewwel wieħed huwa dan: isma' Iżrael, il-mulej Alla tagħna, il-mulej wieħed hu. U int għandek tħobb lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U t-tieni huwa dan: ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Ma hemmx kmandament ieħor akbar minn dan. Qallu l-kittieb: sewwa qiegħed tgħid, Mgħallem, għandek raġun tgħid li wieħed hemm u li ma hemmx ieħor ħliefu. Iva, li tħobb lilu b'qalbek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha u li tħobb lil għajrek bħalek innifsek. Huma aqwa minn kull sakrifiċċju tal-ħruq u sakrifiċċju ieħor. Ġesu meta rah kemm kien wieġeb b'għaqal qallu: m'intix il-bogħod mis-saltna ta' Alla. U ħadd ma kellu l-ħila jistaqsih iżjed. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Bħal Pawlu ħafna drabi nħossuna fil-ktajjen għal diversi raġunijiet. Iżda jekk aħna qegħdin ngħixu ħajjitna mdawlin minn din l-imħabba lejn Alla b'saħħitna kollha u lejn il-proxmu tagħna bħalna nfusna, ċoe jekk aħna qegħdin naraw f'ħajjitna li dik il-kelma mhijiex marbuta, aħna nħossuna xorta waħda liberi u lesti li jinsofru dak kollu li qegħdin fih bis-sabar. Li toqgħod il-ħin kollu f'darek qishom ktajjen kultant. Iżda dan il-kittieb talab lil Ġesu jgħidlu li minnu fost l-ewwel kmandamenti. U Ġesu taħt tnejn. Iżda mbagħad qallu li dan huwa l-ikbar kmandament. Mela forsi qed jitkellem fuq wieħed. Għaliex li tħobb lil proxmu tiegħek ma jmurx kontra li tħobb lil Alla.
U li tħobb lill-Alla tiegħek ifisser li taraf fil-proxmu tiegħek x'bija tiegħu. Jekk kieku aħna nħobbu lill-Alla tagħna mingħajr ma nħobbu l-proxmu, nkunu qegħdin nagħmlu mill-kelma ħajja xi ħaġa li mhijiex libera, xi ħaġa li jekk tajjeb tqal. Nkunu qegħdin nagħmlu mill-imħabba tagħna lejn Alla sempliċement rid jew sempliċement osservanza ta' liġi morali. Imma u jekk aħna nħobbu lil proxmu tagħna mingħajr ma nħobbu lill-Alla, ma nafux eżattament x'inkunu nfittxu fil-proxmu tagħna u jekk nistgħux nagħmlu dan b'mod gratwit u mod totali, jekk it-totalità tinsab f'Alla. Iżda jekk aħna nħobbu l-ewwel u qabel kollox lill-Alla b'dak kollu li aħna nkunu qegħdin ukoll nordnaw, inġibu ordni fl-imħabbiet tagħna. ċoe li anki dawk l-imħabbiet illi huma ġustifikati f'ħajjitna isibu l-post tagħhom kif għandu jkun. U jiġifieri biex nagħti eżempju li jiena ma nħobbx lil uliedi għaskapitu tar-raġel jew inġib il-ħbieb qabel il-mara tiegħi pereżempju. Għax dik l-imħabba f'Ġesu Kristu ma tħallinix ikollna ħafna mħabbiet differenti, imma waħda u sħiħa li lilna tibnina u tagħmilna persuni mgħqudin fina nfusna, mhux infarka fi frammenti, f'biċċiet, illi jħarsu l-fuq u jgħajtu missier u x'ħin jgħajtu missier ma' dik l-għajta jkunu qegħdin ipoġġu l dawk kollha li għandhom f'qalbhom. Inkella nirriskjaw li bħalma qal Pawlu lil Timotju dak kollu li aħna nagħmlu minn għalih din nagħmluh f'isem Alla, fil-verità nkunu qegħdin nintilfu fi kwistjonijiet ta' kliem li jagħmlu aktar ħsara lil min jismagħhom. Għax din l-imħabba jaqwa minn kull sakrifiċċju, għax issib is-sħuħija tagħha fl-uniku sakrifiċċju dak etern, Ġesu, huwa l-Vanġelu li qed inxandru, huwa l-kelma ħajja li torjenta kull imħabba. Ikun infaħħar Ġesu Kristu, għal dejjem ikun infaħħar. Nresqu issa quddiem il-mulej Ġesu, quddiem Alla l-Missier dawn it-talbiet permezz ta' Ġesu, u l-ewwel u qabel kollox nitolbuh għal dawk kollha ta' madwarna biex fihom narfu l-imħabba tal-Missier. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll biex aħna nkunu sinjal tal-imħabba ta' Alla għal dawk kollha ta' madwarna. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal Entni u Anġela Abu Ħaġar li għalihom qegħdin nofru din il-Quddiesa. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. Dan nitolbuhulek bi Kristu Sidna. Amen. No.
Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox, jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Kollna tama fit-tjubitek mulej, inresqu lejk l-offerti tagħna u nqegħduhom fuq l-artal imqaddes. Għamel li bil-grazzja tiegħek nitnatfu u nissaffew biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom u miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq, nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna, hekk sewwew xieraq. Sewwew xieraq tas-sew Missier Quddies, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-Verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jien tbattulna bħala Salvatur u Feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġni. U temm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu Quddies u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Quddies tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħaj l-ħobs, rad il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħa il-kalċi reġa' radd il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċisku, mal-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Anthony u Angela Buħaġar li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja
Għamel li kif huma bil-ma'mudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna l-koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin imqazza, Omm Alla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu l-iben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi salt naqatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-Apostli tiegħek, inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħarrex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija ħarsien u fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sakrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sakramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Ngħidu 3 Ave Marijiet irsitna Marija ta' Pinu biex iżżomm il-ħarsa dejjem tagħha fuqna. Slim għalik Marija, il-grazzja mimlija l-mulejmija, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familji, ħarstek fuqna dejjem sew. Nitolbu. Mexxina mulej bl-Ispirtu Qaddies tiegħek li int tagħtina l-ġisem u d-demm ta' ibnek u għamel li aħna nistqarru u narfuk mhux bil-fom u l-kliem biss, iżda bl-emilu tas-sew biex jistħoqilna nidħlu fis-saltna tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Meta